Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Fil-programm tal-lejla sejrin naraw x'ser ikun l-iskeda tagħna mill-lejla sa nhar il-ħamis 7 ta' Marzu li ġej. Il-lejla fid-9 d-Dipartiment tal-Formula Wieħed tal-Kamra Sportiva ser joħroġ vidjow fejn matulu ser niskopru iżjed dwar l-20 sewwieq li għada ser ikunu qed jiftħu l-kampjonat mill-aktar mistenni. Għada fis-sitta l-editur Antonello Abela joħroġ il-vidjow ta' reazzjoni ftit mumenti wara tmiem il-Grand Prix tal-Baħrejn li ser ikun għadu kemm intemm. Ix-xandira ta' dan il-programm ser tkun waħda diretta. Il-ħadd fit-8:30 ikollna xandira diretta tal-programm Mix Zone. Matul dan il-programm Julian Grixti ser ikellimna fuq Nottingham Forest kontra Liverpool FC mill-Premier League Ingliża. Filwaqt li mis-Serja Taljana nisimgħu r-reazzjoni ta' Karl Parnis għal Monza kontra Roma u Joseph Magri għal Lazio kontra Milan. It-tnejn fis-7 toħroġ xandira rekordjata ta' Mix Zone fejn fiha ser nisimgħu r-reazzjoni ta' dawn it-tliet logħbiet: Brentford kontra Chelsea ma' Karim El-Braxi, Manchester City kontra Manchester United ma' Oliver Scicluna u Napoli kontra Juventus ma' Mark Schembri. It-tnejn fil-11 nidħlu f'xandira diretta mal-editur Antonello Abela li ser ikun qed jikkummenta fuq il-konfront Inter kontra Genoa li jkun għadu kemm intemm is-Serja Taljana. It-3-5 ta' Marzu fit-8 toħroġ ir-reazzjoni rekordjata ta' Serge Gnabry għal-logħba Sheffield United kontra Arsenal mill-Premier League. L-4 fit-3 joħroġ il-vidjow ta' introduzzjoni għall Grand Prix tal-Arabja Sawdija li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara. Dan il-vidjow ser joħroġ in kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Il-ħamis fil-11 ikollna xandira diretta tal-programm Mix Zone fejn matulu ser niddiskutu żewġ logħbiet mill-ewwel leg tat-tielet round tal-UEFA Europa League li jkunu għadhom kemm intemmu ftit tal-ħin ilu. Milan kontra Slavia Praga ma' Joseph Magri u Roma kontra Brighton and Hove Albion ma' Karl Parnis. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom talli segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.